l-4-27 ta' Deċembru 2017 jaħbat il-95 anniversarju mill-ewel rappresentazzjoni tal-innu fil-publiku. Dan kien konfermat mill-istoriċi li minnaħal l-oħra jirrikonoxxu wkoll li xarejn wara dan indaq għall-ewwel darba b'mod uffiċjali nek News kellem mal l-istoriku l-professur Oliver Frigiri li fil l-istoria tal-innu Malti kiteb li kunċert l inżamm fil-27 ta' Deċembru tal-1922 inkluda silta mużikali innu Malti ta' Dunkarm Sajla li eventualment saret l-innu nazjonali. Il-ktib jinnota li silta miktuba minn Dunkarm Karm intla' tajjeb ferm il-Maltin prezenti għal kunċert imtella mill-Elementary School Teachers Dramatic Club fil-Teatru Manuel. Il-kunċert inkluda koll is silta mużikali The Tempest ta' Shakespeare blatturi kienu la' Maltine. il ktieb tal-professur Frigiri jikwota rapporti publikat f'di molta Chronicle ta' 27 ta' Deċembru tal-1922 li ta' aktar dettalji dwar il-kunċert l-inżam da' kienar sess. Fostom il-prezenza tal-gvernatur u lejdi plumer kif ukoll id-daq tal-innu Malti li aktarx li wara dakinar kien se siru uffiċjalment l-innu nazjonali. Fu kollo xinat li l-lirika ta' Dunkan Bsajla akkumpanjata mill mużika tal-maestro Robert Samut inkidbet speċifikament għal din l-okkazjoni. Il-Professur Oliver Frigiri jinnu fil fil verżjoni tal-innu nazjonali li nafu llum, jiġifieri dik interpretata l-ewwel darba 95 sena ilu, i jittini verżjoni mill-pinna ta' Dunkarm, kif l-ewwel verżjoni miktuba fil-25 Novembru tal-1922 kalla timbidel xi ftit biex tiġi adattata mal-mużika ta' Robert Sammut min barra tibdil fċerti klim, tibdil sinifikanti kien li stanzi tal-innu kellom erba versi kull wahda, fil waqt li fil-verżjoni finali dawn nizlu għal tled versi f'kull stanza. Iżda minn li l-ewel rappresentazzjoni tal-innu Malti inżammet f'Diċembru tal-1922, l-ewel darba li dan indaq uffiċjalment pala l-innu nazjonali kien xarajn wara is-sibt 3 ta' frar tal-1923 fit-3 unofs ta' għara unofs sinar. il-soċieta mandolinistika melita tal-Birgu kienet daqqet f imtella mill laqda kittiba tal-Malti fit-teatru Manuel bil-kant kien fidejn l-student bniet tal-iskola tal-gvern. Interessant il-fat li sallum il-ġurnata il dipartiment tal-Edukazzjoni jirikonoċi data ta' 3 ta' frar tal-1923 Ħala data li fihan da l-innu nazzjonali għall-ewwel darba minħabba li dakinar kien meqjus bħala innu uffiċjali.